Il-proġetti infrastrutturali f'pajjiżna qed ikomplu jingħataw dera isbaħ u xierqa permezz ta' aktar pjanti u fjuri. Bħalissa il-kumpanija Environmental Landscapes Consortium magħrufa wkoll bħala ELC illi tħaddem aktar minn 260 ħaddiem f'Malta għaddejja b'xogħlijiet fejn qed jiġu preparati pjanti u siġar differenti illi se jkunu qed isebbħu l-infrastruttura tal-pajjiż. Fi żjara lil ħaddiema tal-kumpanija f'Witinċita, il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia irringrazzja l-ħaddiema tax-xogħol illi huma jagħmlu biex itejbu l-ambjent. Fejn għaddej xogħol ta' preparazzjoni għall-arbuxelli, pjanti u siġar li ħajmorru f'dawn il-proġetti infrastrutturali biex bekk hemm sinerġija ma' dak ix-xogħol kollu li qed isir biex bekk inkomplu dejjem taħt il-kunċett ta' Grey to Green u nsebħu dawn il-postijiet li ħantuhom lura lill-poplu Malti fi żmien li ġej. Il-Ministru Farrugia saħaq ukoll li dawn it-tip ta' proġetti ta' tisbieħ fit-toroq se jkunu qed iħallu impatt pożittiv fuq is-saħħa mentali tal-Maltin u l-Awċin kollha.